jekk inti toħroġ preferendum dan il-punt wara li tkun hemm xi imxejt daqshekk fi proġett anki fejn inti qed tistieden lill-biders biex jitfgħu l-idejat tagħhom fuq dan il-proġett wara li sa daqshekk xogħol, aħna ma narawx li huwa pass appropriat. U kien hemm anke mozzjoni parlamentari rjali għan irreferu fl-istqarrija, mozzjoni numru 233 17 ta' April, li fija ż-żewġ partiti qablu li dan il-proġett għandu jkompli sejjer u jisiru l-istudji kollha neċessarji, aħna qed ngħidu li l-proġett għandu jkompli. M'għandekx titfa' inċertezza fuqu issa, ir-raba' vapur hemm fil-konnettività. Imma qatt huwa konnettività permanenti, is-servizz dejjem jista' jiġrilu xi ħaġa. Il-permanent link minn is-sema stess hija link permanenti, link li lill-għawdex ħatejnu jegħleb l-isfidi.